Kien inċident dak li seħħ nhar is-Sibt illi għadda kien rappurtat ftit wara ma seħħ nhar is-Sibt li għadda li mill-ewwel ra illi l-Building and Construction Authority ħarġet stop notice, stop order biex jitwaqfu x-xogħlijiet. Bżieda ma' dik l-stop notice ingħataw il-multi lil kull min kien responsabbli għall-akkadut li b'mod ċar ħafna ma segwix il-method statement ta' kif kellhom isiru x-xogħlijiet. Infakkar ukoll li ftit inqas minn sentejn ilu l-Building and Construction Authority ma kienx teżisti. Waqqafnija, ftit qiegħda tikber u qed tkabbar mhux biss ir-riżors umana tagħha ma wkoll il-funzjonijiet tagħha. Għandha kap eżekuttiv ewlieni li huwa full-timer u l-unika xogħol tiegħu huwa fih dan il-BCA. Għandek ukoll non-executive chairman. Il-non-executive chair f'dan il-każ kienet perit u kienet perit prattikanti. Kien evidenti li il-pożizzjoni tagħha ma kienx tenibbli wara dak illi ġara u għalhekk li sottomettiet ir-riżenja tagħha. Illum stess se jkun qiegħed jinħatar non-executive chair ieħor li huwa Sur Xavier Camilleri li huwa persuna irtirata u li kien jokkupa il-professjoni ta' draftsman fi żmien. Saqsejtni domanda li hija pertinenti li tiġi indirizzata dwar il-kwistjoni jekk persuni f'dawn il-karigi għandhom xikunu full-timers jew le. Fejn nitkellmu dwar kap eżekuttiv ewlieni m'hemmx dubju u diġà kont esprimejt il-fehma fil-passat u kienet ġiet riflessa f'memo intern li ħareġ mill-Segretarju Permanenti ewlieni illi kull min huwa kap eżekuttiv ta' entità ma jistax ikollu prattika privata. Fejn qed nitkellmu dwar sitwazzjoni ta' non-executive chairpersons, is-sitwazzjoni hija kemm xejn differenti. L-ewwel nett għandek ir-remunerazzjoni li tingħata non-executive chairs li hija waħda relattivament baxxa u allura mhux daqstant faċli li jkollok persuni professjonali li jkunu lesti jċedu l-professjoni tagħhom biex jokkupaw dan il-karigi. L-alternattiva tkun li ovvjament se jkollok iżżid il-pakkett finanzjarju biex dak li jkun jagħmel tajjeb u jirrinunzja għall-professjoni tiegħu. Fil-każ li għamilna llum rajna li l-persuna maħtura hija persuna irtirata u li m'għadix tipprattika il-professjoni tagħha dawk huma r-realtajiet li wieħed imbagħad irid jara li jikkombaċċja ma' xulxin.